Nistednukom biex iċċemplu għaliex inkella il-postijiet jilħaq jittieħdu u nispiċċa. Ara John il-kajbo, jaw. All right, kif intaj? ġejtu wassalhom jena. Twassalhom, le hawnhekk għandna trasportana, tifhem? Ejja, bomba mamma, sigaret ma. Le, isma'. Għallek bis-sigaretti dawk jagħmlu lek ħafna ħsar, isma' qed imut bniedem kuljum bis-sigaretti għalaw daqsxejn. Ejja ma. Isma' qed nitkellmu fuq is-saħħa x'l-aħħar li rajtek qed li qiegħed fuq id-dieta. Kif sejjer, rajt, kif sejjer? Man naqtal, man najjajt, man ħasbus, man tadam, man karottu pasal, man naqtal, man dakin naqabarrajn xkultant nkun rrida, man. Inti taf x'għandek bżonn, inti eżerċizzi għandek bżonn. Osgo! Għatammur man nazarġazzjena, man. Ejja. Osgo, man. Tammur ta' Father Colin, man. Għakun uzbeħ, man. Tajx kemm għakun uzbeħ, man kanta u man doq, man. Ejja, jagħmel kun hemm ħafna nies u hemmhekk. Osgo, man. U eżerċizzji b'differenza ħanajdek, man. Differenza, għaliex differenza? Osgo, man. Nux minn għun bix-shorts qasir, man. U man mxiflok s-sikkat maħħa, man. Ikram kull tifla mazza ħanajdek, man. Bomba ħanajdek. Imma jena Father Colin jaġobna, man. Ejja. Father meta jitkellem fuq id-divorce. Ejja. Osgur. Inti naħseb ma taqbilx mad-divorzju, John? Fumni. Ma bħiġejna. Għazadek ma tafx kamila biex titlaqna l-mara, man. John, allura, x'taħseb fuq il-referendum inti? Il-referendum bomba man ħanajdek. Ejja. Bomba man jaġabna referendum jendek il-ħaza man jafimur mazzaza man. Modern man. Jilbes bil-ġakkatta tal-ġins imur disco man ħanajdek jaġabna l-referendum jen. X'referendum? Għax tħawadni, Referendum man, la mux for referendum Father Colin at nitkallmu man. Bomba man ħanajdek. Sigarat man. Aqtala man. Xieġralek, John, jessek tittajt li xaħġa. Ejja, man, naskonna nitkallmu fuq il-mara, sawa. Eh. U melux il-mara ġet qalt li trini 80 euro. 80 euro? Għaddala 80 euro għax xman jena. Għalli ġerit namal beautitional. Beautician. Beautitional, man. Għalli rrit nidlak wicċak bit-ċokolata. Għalli rrit nindilak bit-tajn. Għalli għamlu l-ġabal fuq dar, mbada mxie ċinizi, għat jaffet fuq dar, man. Għaddala. Naħseb li ħatta fil-fat. Osgo! Diġ dubju li ħatta. Mux hekk, Johnny, ħatta le. Għaddala jgħana dak sa salmon, darling. Fej? Sa salmon, man. Ejja. Għaddala ħana zajrin, nifqoni xubit ċokolata, man. U xunin kunu għadan għam nitfak ġottajn titqallab mal-ġabal. U jgħak tgargar man tajċ kam nimxie minn fuq għajena. Għaw pep. Għaw għada titħaq pep daqta mal-taħta. Johnny, aħjar imbidlu d-diskors għax setallina. Isma, inti nafu li taħdem mal-Arriva? Mal-Arriva Mal-Arriva. Kif sejjer mal-Arriva, kumpanija l-ġdida u xe? Bomba, man, bomba. Ejja. Tourist palissa, man. Għatundur ma tourist undawarom nawna lam. Ejja. Ejja, isna l-ambasċatur, man, sir ta' Malta ma tourist, Ejja. man. Asgur. Isna dan, Glenn tal-One Life. Glenn xandu xaqsam, Glenn. Għaz Glenn man jitla l-Ġermanja reprezentir l-Malta, sawa. U jena vlog nitla l-Ġermanja, l-Ġermanizi jiġu għandi. Tajja patturis, man. Daga man, daga ma dajġu għaw nkunat namal tajja bal-basis għatta taksi, man. Allar Malta, man. Nkun għal tal-mqarad, man, għal tal-hamburgers, bomba, man, jena l-ambasċatur. Noqt nispiegalom naqa fuq il-GDP. GDP, men inti tifhem fil-GDP. Osgo! Bomba, man,
nifam fuq il-ġedibin, dak nkun għaddej bit-trak, man, sawa. Unnara xi waħda mazza. Najdala, ġeja dawra pupa! GDP, għaddafam. U titla jitilaw Of xorta. course, ma jitilawx, man. Ġisam bħal da. Ġarala, kej, ma la torti għajda s-sabiħ, jena. U żomm hekk kuntat magħhom bat il-dat turisti. Oh, mala, man, nissa malt il-Facebook. Għamiltu hija l-Facebook. Azgur. Amma l-bida man, bada jdajjaqna, bada jinkwetana, man. Għaliex? Għax, per eżempju, kien hemm waħda bdiet tikteb li għaj ma ġonix namillek. U għora tikteb li għaj ma ġonix għam nikdum l għudnejk. U għora tikteb li għaj ma ġonix għam naqbis fuqek. Għaj, l man beda joġobni ġej il-Facebook, jena għaj. Beda jdejjaq l-mara naħseb u. La, man, mux il-mara beda jdejja li. Għad-darbati moħra kjub ħajġibu minni, man. Għattawli, man, laqtawli, man. Ma ġobnix il-Facebook, jena, insomma. Bieti ta' John. Babbija. Għazzi koltant jena ma nufbekx lejlek. Lili? Amma kostus da. Għadna rak bil-faġina, gara. Amma laqqas il-Facebook ma nufam babja na għanajdek. Ma stajx nifdaqa fil-bidu. Konta tendur bitrak. U bdejt nisma per eżempju jitkalmu fuq il-Lubondi. Lubondi. U min jgħid kammu kisa. U min jgħid kammu ardid. U min jgħid kammu nazjonalist. U min għanajlek man maħnuħx il-Lubondi. U mbatt tidħol fuq il-Facebook sawa. 5,000 friends. Aqtala man, għatlu għandak il-ħbib Lubondi u ko. Rockstar. Għaxtar rockstar rida il-Lubondi. Ammassa, pap, għammur għabla għafu Facebook. Għagħam waħda naqamatza għammur noqot nċitja maħħa. Ejja. Bil-moħbi tal-mara ma dajdiriġ, ha? Le, aħna bejnietna tibqa' ħin. Bejnu bejnak, għawa. All right. Nirringrazzjak ta' tal-li kont ma naċabċipa l-cowboy, Johnny il-cowboy. Kontret ġiġi dawra miħaj, man, fuq xarabank. Xarabank tijaj ħafna sbaħ minn di, man. Għadi għaj tal-arrival.